Għall-ewwel darba l-istrina ta' din is-sena kienet organizzata fi 3 postijiet differenti fit-Teatru Astra Fawdex f'Dar il-Mediterran fil-Belt Valletta u fi Smart City fil-Kalkara. It-temp ikraħ ma qatax qalb il-mijiet ta' volontira li ddeċidew li jqattaw il-ġurnata tal-ħamis biex jgħinu l-ħaddieħor. One News żar Dar il-Mediterran fejn hemmhekk ħafna entużjasti bakru kmieni u marru fuq il-post biex jagħmlu l-aħħar preparamenti għal dan l-att nobli. Xi ilbistu? Tal-Wizard of Oz. Dorothy. Għala tamlu, għala l-bissu dal-kostumi. Biex nejnu l-istrina. Ġifiri biex n-nis jarawkom nimmaġinaw jċemplu għall-istrina? Biex anka għal-min ek joġbuħ daw l-affarijiet iktar joġbuħom daw. Forsi. Biex nejnu l-istrina. Ġifiri biex n-nis jarawkom nimmaġinaw jċemplu għall-istrina? Biex anka għal-min ek joġbuħ daw l-affarijiet iktar joġbuħom daw. Forsi anki bħal tfal morda tferħuhom ukoll? Iviva, mela importanti u koll li natu sem tagħna. Seb l-atmosfera ta' bej il-volontira u kollu bizzejet u għaxija kawza ġusta. U xi tħoss wara li tkun ent b'dan il-mod? Fl-axħar. Sok qed tagħti xi ħaġa li almenu dak li jkun ma jkunx anke tiġi hawnhekk tagħti xi donazzjoni min irid jista' jiġi u jagħmilha. Intqajna ma' waħda mill-organizzaturi fejn faħret is-sem tal-President George Abela u t-tim kollu li tant jaħdem biex jintlaħqu l-aspettattivi. Ikun hemm it-tim li jaħdmu minn sanaton jagħmlu naħseb li jibdew fis-sajf. U għax hemm ħafna attivitajiet għandek paqli, għandek il-fun run, għandek il-festa tal-ċitru u kull sena jiżdiedu l-affarijiet. Dal-President għamel xi ħaġa enormi, għaqad pajjiż u naħseb li l-istrina saret parti mit-tradizzjoni tagħna tal-miliet. Darlene Zerafa, segretarja tal-Malta Community Chest Fund, tagħmel appell lil Maltin u Lawċin kollha biex jagħtu dak li jistgħu. Inħeġġeġ il-Maltin u Lawċin kollha sabiex jingħaqdu magħna hawnhekk ġewwa Dar il-Mediterran jew kellha ġewwa Smart City sabiex flimkien niċċelebraw din il-festa ta' ferħu solidarità fi żmien daqshekk sabiħ biex sabiex ngħinu dak li qegħdin fil-bżonn u li għandhom bżonn kemm isapportana kemm permezz ta' flus kif ukoll permezz ta' solidarjetà u mħabba tal-poplu Malti Wawċi. Intant fi Smart City l-attività kienet ferm inqas hekk kif l-għodwa ta' filgħodu kienet karatterizzata mill-maltemp. Iżda kif delam Smart City fil-Kalkara kien trasformat f'xena mill-isbaħ bl-ilma tal-funtana jkun sinkronizzat mal-mużika u dwal ta' kuluri differenti.